Ir-radju tal-Università jippreżenta Tisqifa għall-għana tagħna. Intervisti mal-għannejja u daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop. Insalmikom. Illum ħanamlu r-raba program ma' Dani Vella, Dani Kaċlon Vella u Rikmerba Dani. U illum nixtieq nitkellmu ftit minuti fuq l-udjenza li jkollna, jiġifieri fuq id-dilettanti tal-għana li jiġu jisimgħukom waqt l-għana, meta jkun hemm is-serati, meta l-kunsilli lokali jorganizzaw, jiġifieri hemm udjenzi differenti, mhumiex kollha l-istess. Għandek l-udjenza tar-radju bħalissa, għandek l-udjenza tat-television, hemm ħafna nies. Nibdew mill-bidunet. Fl-antik żgur l-udjenzi ma kinux l-istess bħal tal-lum. Inti meta bdejt l-ewwel darba tanni. Min kien l-ewwel udjenza? Min kellek l-ewwel udjenza? Tiftakar? Nsellem-lek George. Meta bdejt nanni jiena ġar ħwienet. U udjenza kien ikun hemm. U inti tuħu pjaċir meta jkun hemm l-udjenza, għax tgħid jiena m'nix ħanoqgħod inħamba għal xejn. Issa diħabat tajjeb li saqsejtieri għax minn dejjem xtaqt li nisprimi l-kliem tiegħi ma' xi ħadd. Aħna l-għannejja, George, meta naraw l-udjenza għaxqa tagħna, u mbagħad meta naraw iċ-ċabċib iżjed u iżjed. Jiena niddisappunta ruħi meta mmur f'xi lejla Maltija, darba minnhom kont mistieden il-belt u l-ewwel kien hemm misfin, konna barrakka t'isfel. L-ewwel kien hemm misfin u jċabxbu n-nies u ħadu pjaċir għax kien hemm in-nisa mikxufin, ħanitħattu bil-Malti, iċabxbu u kien hemm min ikanta jċabxbu u mbagħad xinġejna biex nannu aħna. Rajthom qarsu wiċċhom in-nies u ġifieri ma konniex għannejja ħżiena. Plas hekk il-lejla Maltija jiena kontra tagħha qgħidli għaliex. Għaliex lilna jħalluna għall-aħħar. Però ifhimni, ħallem waqf ftit issa tinsix ħadajt. L-ewwel ħaġa żewġ kelmiet importanti elementari naħseb minn min jiddependi minn min jippreżentakom. Li dan jekk ikun moħħu f'logu jew inkella iktar sempliċi jekk ikun aġġornat fl-affarijiet tal-kultura tagħna għandu jippreżentakom b'mod ħanejdulu sempliċi nerġa' insisti fuqha mod sempliċi mod li jkun preżentabbli. Jiġu mhux intom ma kenniex biex nimlew il-programm ħanġibulkom, jekk tiftakar meta kontu swieqi, tiftakar xi kemm ilu sena? Kemm pjaċir u George hemmhekk. Ma mhux intom biss ħadtu pjaċir. Asbsart jien ngħid għalih asbsart l-ewwel meta rajt dik il-mużika sabiħa daw bejnaħa jeħdu pjaċir, u mbagħad meta qbadna jenu ċikku de Giorgio Talfiuri niċċajtaw fuq il-futbol u jtuna kliem meta rajt dak iċ-ċabxib. Ma tifhem jiġifieri dawk mela kellna ħaġa udjenza kienet selettiva, jiġifieri udjenza li mhix imdorrija għall-għana u ma stess qalu waħda mill-preżentatriċi qalt li mal-intom għandkom il-kitaristi żgħażagħ. Għadhom ma nabux kollha xjuħ, dina ma taħuwix intom għadkom, qed xi fih, qed daqs kemm hawn xjuħ, daqs kemm hawn żgħażagħ, bħalma f'kull xogħol ieħor. Hi qalt li ma kontx naf, fi diġà kienet l-ewwel dera, mela l-ewwel perspettiva li jiena rrid timpoġġi li mhux dejjem kulħadd xieħ waħda. It-tieni ħaġa li mhux tannu sempliċement biex idu gost intom, nafu n-nis li għanna, u għallu għanidu l-omara, għanna kapax indukom dik u dik. Ma tamiex nofsi għax inti għadek qed esperimenta. Umma kif qed inti, battu fuq il-futbol x'kien meta ta' dinja niftakar, xi mejju kien allura. U l-istess fuq l-għana bil-kelma. Jiġri, jekk l-għana mal-udjenzi li jkollna ma naddattawx, awtomatikament ta' ħajkeċċuna l-barra, jiġri probabbilment fej kontu l-belt, dak li ġara. U mhux il-belt biss George, tkun lejla Maltija ħalluna l-aħħar in-nies jiddejqu jitilqu. Ma dan min imexxikom għandu jiftiem magħhom, ma tkunux bil-bidu, ma tkunu fl-aħħar.
Konna d-deċidejna li daw l-affarijiet ma mmorrux għalihom għax met inti qed tanni u tara tlieta minn nies erba' minn nies vera jkunu dilettanti. Per eżempju darba minnhom jien kont jiena ormi, George, taf li ormi jien. U meta jgħidu li għal ta' San Bastjan, l-era Maltija, niġġennem biex nanni. Li anka l-mara tiegħi stess, darba minnhom qalt li tmurx iżjed dan ta' qalt li għaliex ishom min-nies ma jeħdux pjaċir, kollha jitilqu. Pero ġan insisti jinta anka jismana ma jgħidux pjaċir għax ma għandhomx min jippreżenta tajb. Issa għakam kienu jgħidu l-ewwel darba li bdejt ninvolvi ruħi jiena. Kemm il-labor mliża kemm ikera bħala kwalità tagħna. Illum kapaċi inġibu l-iżgej jew ċens tal-petrolju tal-oħrajn. Ngħidulhom intom se tagħmlu, in-nies jisimgħu u jieħdu gost jaraw kif qed jagħmluha. Mela nies x'għamilt. Ġalthom interessaw ruhom. Il-problema mhux hija l-għannex qed janni imma il-preżentazzjoni li daw in-nies li qatt ma sabu min jurihom x'inhuma il-valuri tal-għana. Irridu min jgħinhom ħalli jifhmuh l-għana. Di li kienu nagħmlu. Jiena naqbel miegħek li fejn ikun hemm attività tidħol l-għana, ma aħna meta nkunu mbuttati iżjed nieħdu pjaċir. L-importanti naħseb jien li ninsistu, sa nisimgħu dis-silta tal-waqt, ninsistu li l-għana nippreżentaw tajjeb anki għal Maltin stess, li daw forsi kienu snin twal li ħadd mawrihom x'inhuma l-merti u l-valuri tal-għana. George, l-udjenza parti mill-kuraġġ ta' Iva. Imma jekk l-udjenza ma torijiex se tagħmel. Menda ma niftakax meta konna Sardinja, x'għamilna aħna? Qabel tajna Sardinja, jien l-ewwel wieħed batlu x'inhuma l-kwalità il-professur Skarnekja, batlu x'inhuma l-kwalitajiet ta' ħatan u da x'għamel? Għalli iktib li x'jiġifieri b'ta' l-għana tal-banju, jew inkella x'jiġifieri meta tagħmel l-għana bil-qalba bla qalba u ġara dan. It-tajbjhom kitibhom bit-Taljan u x'għamel? Ippubblikhom fuq ktieb u da taf idej in-nies. Dawn mela saru jafu xi ħaġa barranin daw mhux Maltin. Mek rajna applaus kbir. Dan huwa l-ewwel pass li l-bniedem trid tippreparah. U din idu nidrawha hawn Malta mhux kollox jott. Irridu in-nies nurhom li aħna għandna x'inbijaw. Jekk mhux għandna x'inbijaw, nistgħu ndumu nistennew għax lana fejn kien ħajbqa' jumkella ħajmur lura. Ħa nisimgħu stess-silta sabiħa li għandek. Għidilna xi waħda minn se jarġa' għandni hawnhekk. Issa sanannu saninqalbu jiena u Mikel Bonni ċinnegli. Għan iċċajta u daqxej jien u ma kellna preparat xejn. Ma kelli f'moħħi li niċċajta daqxej miegħu. U Bastjan Erbużu ċajta naqra ma Bastjan qabdu fuq l-anzjani. U jdoq Erbożin, Musja u Spiru. Tajjeb, mela ħalli nisimgħu l-kien.
عليك واسمعني طيب عش لساني يتكلم ما رحتك اطلب اسكتين تستنى الاول عيد لك شاب وحده اسويك
رجولك آيك بلانا تجري وريا بسيان مخك الرعادولك يمبش نعطيك دين الرسبوستا شافية إياتي لو نزلا بش نوريا كم يفلوس عندي لو تريد تارين كيم بيسلام تقعد لجوا الدار عيدنا الشلان تو النقلي داك
själ och senar.
Mela, tixejdi ta' ikkjox Bogdani hawnhekk minn daqlek u kif kontu qegħdin tannu. Mek pragmatka da il-bożin prim, museo spiru jkumpanjaw, u għannejja jena kont man negri, sorry, u il-bużu kien ma Bastjan. Sawa. Issa, hawnhekk is-suġġetti mu kienux bħal għamilna l-ġimgħa l-oħra jew ta' qabel differenti. X'kienet ir-raġuni? Daw kan kultant tidvarja naqra George, tgħid ħan iċċajta naqra llum. U jiena ċċajta daqsxejn ma negri ta' parsi biex inżewġu. U il-bużu iċċajta ma Bastjan jagħmlu ent anzjan u tiġrix warajja għax ma jitlux anzjani fejn murin. Issa hawnhekk l-ewwel semmina l-udjenza, hawnhekk ma kellkomx udjenza qudiemkom. Tagħmel differenza meta inti pereżempju ma ġaqgħu ġew aħna, ma ġew għandek erba' għannejja u ġew erba' kitaristi, tagħmel differenza meta intom x'inti semmejt kemm importanti l-udjenza l-ewwel li tara l-approvazzjoni tagħha ċaxpilkom u tieħu sehem magħkom imqar biċċa ċivju bil-klimi bis-silenzju. U hawnhekk ma jkollkom xejn. Hawnhekk ma jkollna xejn George, però hawnhekk jekk ikun adattat mill-għannejja u mid-daq u l-programm joħroġ sabiħ, inti perswas illi l-programm sa jintoġob. Għax ikollok is-semmija taħseb. Tgħid kemm ġi sabiħ, inti tħossok li ġi sew jew ġi ħażin. Allura inti tgħid minn ħajsimgħu da ħejħu pjaċir bih. Dika ħaġa oħra tal-istudju għalġo minn ġo studju waqqas janni meta jiġi quddiem il-microphones jew kmamar minn jiġġennen qudiemhom. U minn quddiem in-nies tiġieħ roda waqqas ikun jifraħ janni. Minn jgħidla kien irrid nixrob biex nanni. Dika kont saqsija darbuħra ma ġej, ħanamlu semmejta inti issa nagħmlu għallum. X'inhi din l-idea tax-xorb? Donnu biex tkun għannej tajjeb, tidbir fors. Tixrob, tisker xi ftit jekk mhux ħafna, u jekk hemm bżonn tpejjeb ukoll. X'inhi din raġuni? Fil-bidu kont hekk jiena George. Fil-bidu kont sigarett f'sigarett, isu taqbadni tgħixin ngħid li ma mmurx nisbalja quddiem dan nies. Tixrob biex tneħħi daqsxejn waħda dik it-tgħixin minn fuqek għax inti meta inti xrobtu xi ħaġa ma bqajtx isek kiesaħ biex taħni, tgħid jien issa relaxjajt. Tħaltilha speċi. Allum il-ġurnata l-ellum, per eżempju, kikolli għabtit tieni hotel, kikolli għabtit friskun birra nieħdu, kikolli għabtit ilma nieħu ilma. Ma jekk nieħdu l-għannejja l-oħra, per eżempju, naf minn mhux kapaċi jidħol f'ħanut ma jixrobx. Qabel janni, jekk mhux jieħu grupp wieħed, 3, 4 jieħodhom. Ifhimni ħanejdlek George, min ikun jixrob, jippreferi jixrob xi ħaġa whisky birra milli jieħu tiegħu. Allura tista' tqis li dax-xorb huwa skuża ħabbalana? Veru l-wieħed jista' jgħanni mingħajr ma jixrob? Jista' però billi tieħu wieħed jew tnejn, naħseb li ma fija xejn hawn. Skuża, min ikun għannej qed jeqdim. Inħoss li skuża, però iżjed tħossok komdu jekk tieħu xi ħaġa. Għaliex naħseb li tanqas kien hemm min qal li bix-xorb inaħħi l-mistħija. Nibdew minn hemm. Iwa, x'kienet fuqi dik Georgien. Fil-bidu li bdejt kienet fuqi. Imma tibża li n-nies l-udjenza xi nafi bujawk jgħidu xi ħaġa, ma nafx. George, meta inti qiegħed qed tidher quddiem dawk in-nies. Anka qabel meta kont nkun ser fuq radju ngħid ħanieħu ġrokkiti jew tlieta whisky. Għax ngħid Madonna Santisma jekk nisbalja sa jiġri. Isu hemm xi forka. Ma n-nies daqshekk diżastruża quddiemek li saħansitra jkundannawk tal-li tiżbalja, jew inkella x'inhi taħseb li ħaditlef ismek il-fama ta' għannej tajjeb. Dika l-ewwel qabel kollox hu li titlef il-fama, it-tieni nitħanidek waħda. Jekk inti tieqaf jew tiżbalja, immaġina dawk in-nies, jiena f'moħħi jekk ngħid kemm ħajdu kontriku, ma ħej. Żbalja dak. Donnu għalkemm l-udjenza ma titkellimx, imma bl-imġiba tagħha bis-silenzju u bil-kummenti baxx, xorta għandek il-komunikazzjoni għaddejja mal-għannej. L-ewwel nitħanilek George anka sieħbek stess jekk tkun qed jgħanni miegħek,
ħajt takkak biju. Ġifieri ħajt ġamjak iżjed. So, Flok jagħmel koraġġ ħajt ġamjak iżjed. Għax l-għana biex jirbaħlek xi ħaġa qabdek fuq dik. ġifieri waqt l-għana ma jirbaħħat. Min imur tajjeb u min imur ħażin hemm. Issa, dika, inti tajjeb u ħażin ħadħossok li inti tgħidilhom x'sija għamilt mat-tali jew ma ħarġit li sija sabiħa. Tħossok li ġiet sija sabiħa jew sija kera. Issa terbaħ ifimni aħna ma nkunux qegħdin f'competitions, però daqsxejn pika tidħol. So, u raġuni naħseb jiena li qabel kollox kif qegħdin nitkellmu l-ġimgħa l-oħra fuq l-ispiritu pront. Inti qed tivvinta u għalhekk bir-raġun hawn min qabel bħal jagħmel li sisa bħalma jgħidlek l-għana li huwa lotterija. U naħseb li għandu raġun. Għax ma tafx daqqa ġik tajba? L-għana kif joħroġlok. Kif joħroġlok, ngħidlek ġieli tmur. Isek tgħid ma da sa nanni llum. Jien ngħid għalija nanni ma minn nanni, speċjalment hekk ikunu meta kienu jkunu tajbin iżjed minni, iktar li nieħu pjaċir nanni magħhom. Għax ngħid ħanakwista xi ħaġa minnu dan. Ma kontx nitkessaħu, qas nitkessaħlu. Ngħid minn da ħanakwista xi ħaġa, pereżempju ta' sika, ċiku tal-fjuri, fredu, u daw għannejja, żebbuġi, daw għannejja li huma stabiliti hu. Qegħdin fil-mistier speċi. Issa, meta inti trajt tarġa, tgħid jiena ħanipprova nissikka daqsxejn. So, Erħilu huma għal kull waħda għandhom tnejn. Imma inti jekk minn tisja tibqa' tagħni kemm inħobbok u kemm tħobbni, inti ħatibqa' fejn tkun. Ġifier billi tiċċajta naqra. so. Imbasta li tgħid mill-fomm mill-barra. U taqbel inti li hemm bżonn jieqaf ċawton ta' klim żejjed li nagħmlu jiena pereżempju jiena ma nistax għalija di li toqgħodu tgħidu jiena meqgħet janni li ħajkumpanjah u hekk donnu ħadd ma jaf jaqrax illum ftit huma dak ma jaqrawx. George, ħanegdek waħda, la semmejtieli ħadd pjaċir ħalli ngħidha. Meta ma konniex insemmuhom, pereżempju l-chitarristi, ma nsemmuhomx, kif nispiċċaw? Ma semmejtunix lilna, ma aħna żejda. So, Veru li dejjem dak ir-ritmu l-ewwel ħanibda nanni t-tieni u dak li. Imma kienu jieħdu għalihom meta ma semmihomx. ma hemm skop għal jieħdu għalihom meta aħna fil-fatt nafu li mi qed jintroduċi l-programm ħajdlek x'ismek ma ħajdoq. U mi ħajqala, pereżempju illum saqsejtek fil-bidu u fit-tarf biex min qed jismana jkun jaf. Imma hemm skop li qed jieħu għalih meta jien naf l-ewwel ħaġa jinstema' ismu u kun jomu u wkoll il-laqam tiegħu fil-każ tal-għana. Imbagħad ħajkun hemm miktub. Jiena naħseb illi ħana ngħidu l-chitarristi għax l-għannejja min ikun dilettant jarfu minn qed idoq prim. So, Min ikun dilettant. Issa jiena nemmen illi inti semmejtu inħossok li u iħoss ġo fih innifsu li inti qed tonorah meta qed issemmih fi programm qed tagħni u ssemmih. fimni dana huma idea differenti, però jiena nibqa' insisti li wasal li ħin li nagħmlu jekk ħadhom nofsijana jew sijana tkun sħiħa għana biss. U n-nies ħajqdu jiġġamjati bli jisimgħukom jieħdu gost u jgawduha dik nofsija. Ma mhux noqogħdu ħanam l-ewwel 5 minuti u l-aħħar 10 minuti. Għaw stazzjonijiet George ma jsemmuhomx ukollu. Le, ma nsemmuhomx bħala mpika, ma nsemmuhomx għax il-preżentatur semmihom fl-aħħar reġgħu nistemaw, jiġifieri min ma qbilx li ma jissemmewx mill-għannejja u mbagħad ma jsemmewx il-preżentatur jew inkella x-xandar. Għaw stazzjonijiet. Ma ħażin dak. Mhix qed ngħidlek qed ngħid li għandhom jissemmew bħal meta tisma' diska. Min qed jibda jkanta d-diska jew xi ħaġa oħra, ma qed jgħidina jisimni jekk ħananni hekk, mhux għalfejn, id-diska titkellem għalik. Tifhem? Ikonna nieqfu għax sarħin ħadwu safna dan il-programm bħal oħrajn u kellha il-ġimgħa d-dieħla nistiednek biex iġib il-mistednin tiegħek u tagħmlu programm jew iktar għana flimkien bejnietkom. Nirringrazzjak George. Mela lilkom ningrazzjakom ukoll issemmija nistedinkom għall-programm tal-ġimgħa d-dieħla.
Smajtu Tisqifa għall-lana tagħna. Intervisti mal-Annejja u d-Daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop.